laqa tal-grupp parlamentari li matula vot segret u unanimu da kolla presenti kif ukoll l-approvazzjoni ta' dawk li ma setgħux ikunu għal ħabba xogħol jew safar b'mod segret unanimu il-grupp parlamentari iddeċida bil-firma ta' 34 membru tal-grupp parlamentari li illi stess ħankun qed inirresku fi il-mozzjoni għar-riżoluzzjoni parlamentari li taqra kif ġej. Din il-Kamra tinnota l-Private Members Bill numru 206 dwar l-introduzzjoni tad-divorzju li jinsab quddiemha. Taraf li l-ebda naħa rappreżentata f'dan il-Parlament għandha mandat elettorali relatat mal-liġi tad-divorzju f'pajjiżna matul din il-leġislatura. Tema liġi hija waħda maġġuri u li għandha impatt storiku u sinifikattiv ħafna fuq is-soċjetà tagħna. Għalhekk din il-Kamra tirrisolvi li qabel ma tibda tiddibatti il-Private Members Bill 206 u mhux aktar tard minn 7 ijiem mill-approvazzjoni ta' din ir-riżoluzzjoni għandu jissejjaħ referendum konsultattiv kif provdut fl-artikolu 3 tal-kapitolu 237 tal-liġijiet ta' Malta. U li dan ir-referendum konsultattiv għandu jsir mhux aktar tard minn 40 jum minn meta jissejjaħ. Il-pożizzjoni tal-Grupp Parlamentari Laburista hija waħda unitarja, unanima, vot segret kif qed tilkom, u hija waħda konsistenti fejn il-membri kollha tal-grupp jaqblu mal-fatt matul il-leġislatura ħadd m'għandu mandat sabiex li huwa relatat mad-divorzju ngħid jilla favur u laqqas kontra u li għalhekk hemm bżonn xi tip ta' konsultazzjoni popolari li f'dan il-każ qed nipproponu li tkun referendum konsultattiv. Min naħa tagħna ħankun qed nippreżentaw il-mozzjoni illum, nippreżentawha b'attitudni ta' konsistenza, b'attitudni illi jridu nuru sens ta' fiduċja fil-poplu wkoll sens ta' tmexxija. Il-pożizzjoni tagħna mhijiex ħadd inbidel f'24 sija jew f'48 sija kif sar mill-każ tal-Prim Ministru, laqas nagħmlu nagħmlu xi xarren niddiskutu, niddeċidu u wara ftit niddeċidu li ma ddeċidejna xejn, hija pożizzjoni konsistenti li ħanibqgħu magħha. Nittamaw illi llum stess issa tlabna tlaqih burċenza tal-House of Commons Committee tal-Kumitat tal-Affarijiet tal-Kamra. Nittamaw illi minn naħa tal-Gvern ma jinsibu l-ebda oppożizzjoni illi din il-mozzjoni tiġi diskussa mill-aktar fis possibbli u żgur mhux aktar tard mill-ġimgħa d-dieħla. Semmi lid-Dr. Gonzi awtomatikament biex naħseb il-roundabout turns li jagħmel dal-aħħar ftit tas-sigħat kienu inkredibbli. Jekk naħseb David kif is-segwi tajjeb, perswas is-segwi tajjeb, il-kampanja tiegħi qabel ma sejt mexxej tal-partit kienet ibbażata fuq il-puntijiet nieħu pożizzjoni ċara favur l-introduzzjoni tad-divorzju imma l-imħalli vot ħieles. U dak kollu li għamel kwalunkwe membru tal-grupp parlamentari Laburista jiddefiniet u dan issa ngħidlek dan il-grupp parlamentari m'hemmx fazzjonijiet naħa jew oħra, m'hemmx lejn qas nistgħu nagħtu xulxi. Aħna l-grupp parlamentari wieħed magħquq u jien ħan iddefendi d-dritt personali tal-opinjoni għax huwa dritt personali ta' opinjoni onest u sinċir ta' kull membru tal-grupp tiegħi. U naf li kull membru tal-grupp tiegħi, I don't need to watch my back. Aħna l-kodda, maħna tim wieħed u grupp wieħed.